Il-Prim Ministru konferma li għadu jrid janalizza l-konklużjonijiet ibsa li ħarġu mir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-binja ta' San Vincenz de Paul dan qalwa stess waqt laqgħa tal-Kabinett l-indirizza 2 filgħodu fejn insista li għadha se ssir analiżi ta' dan ir-rapport. Mistoqsi minn Net News dwar min se jerfa' responsabilta, Robert Abela baqa' jaħrab milli wieġeb. Se tagħmel int min se jerfa' responsabilta politika? Għamilt l-istess domanda li għadni kif weġibt għalija lill-kollega tiegħek. Min se jerfa' responsabilta għadek ma weġibx? Dan huwa proġett illi ħalla ħafna ġid. Waqt il-laqgħa tal-Kabinett Robert Abela qal biss li s-servizz f'San Vincenz huwa uniku u madankollu qatt ma kommetta ruħu li waqqaf dan id-dil li qed jiswa lil pajjiżna id-doppju ta' kemm inħallsu bħala poplu għas-sodod fil-homes privati. U fil-waqt li tenna li skontu dil bħal dan kellu jitla quddiem il-Kabinett. Hija xi ħaġa li għall-futur irridu nitalmu minna. Fl-ebda ħin ma' minn referenza għal fatt li wara l-elezzjoni tal-2017 il-konsulent tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat kien propju huwa stess. Net News saqsa li numru ta' membri fih dan il-Kabinett Laburista, inkluż l-Viċi Prim Ministru Chris Fearn dwar dan id-dil, buħutu wieġbu li ma kinux jafu fil-waqt li oħrajn naqsu milli wieġbu. Id-dil ta' San Vincenz kont taf bih? Il-dil ta' San Vincenz int kont taf bih? Jien? Le. Sdidu ħafna sodot li jidir li hemm ħafna pazjenti qed jieħdu servizz. Ma kont taf bih apparti rapport tal-Eneo? Hemm xi ħadd li ma jafx bil-proġett ta' San Vincenz? Jiġifieri ma kontx informat bħala persuni fil-Kabinett? Xiġifieri? Id-dil ta' San Vincenz kont taf bih? Le. Kont taf bih id-dil ta' San Vincenz? Id-dil ta' San Vincenz kont taf bih? Tista' tweġibna? Sissa għadu mhux magħruf jekk skattax investigazzjoni mill-Pulizija dwar il-mod kif ingħata dan il-kuntratt wara li l-awditur qal b'mod ċar li kien hemm ksur ta' liġi. Id-dil ta' San Vincenz de Paul li jingħata b'direct order mur kontra il-liġi u ta' kull sodda il-Gvern ħallas brata ta' 118 euro li hija doppju ta' kemm iħallas fil-homes privati. Dan il-kuntratt ġie jiswa 274 miljun euro u lanqas bistela quddiem il-Kabinett. Id-direct order ingħata sabiex jimbnew 4 blokok Timberak Ċina u jkun provdut l-ikel il-500 sodda bl-Eneo issib nuqqasijiet skandalużi. Ir-rapport jikkonferma li d-dil ingħata bid-Dipartiment tal-Kuntratti bl-approvazzjoni tal-Ministeru tal-Familja u s-Solidarjetà Soċjali immexxi minn Michael Falzon u Segretarju Parlamentari tal-Anzjani Anthony Agius De Celis. Iżda Falzon għadu qed ifarfar milli iġġor din responsabilità. Intant qabel il-laqgħa tal-Kabinett li saret fil-binja tal-Inspire, il-Ministru Michael Farrugia li preżentament huwa responsabbli mill-anzjani għal il-Gvern se jniedi strateġija biex jibda jgħallem il-mobile l-anzjani tal-filwaqt li l-istess Ministru ammetta li għadu se jibda xogħol fuq pjan għall-anzjanità attiva u strateġija dwar l-standards fir-residenti tal-anzjani. Anke il-Ministru tal-Anzjani baqa' fommu siket dwar l-iskandlu ta' San Vincenz u l-kundanni li waslu mill-Awditur Ġenerali.